Skont stħarriġ maħruġ mill-Global Innovation Index, Malta klassifikat fis-26 post minn 126 pajjiż minn madwar id-dinja. Ġganti ekonomiċi bħal Russja u l-Qatar u pajjiżi kbar Ewropej bħal Spanja, l-Italja u l-Polonja fost oħrajn jikklassifikaw wara Malta. B'hekk dan l-indiċi jikklassifika lil Malta mal-ewwel nofs fost il-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea f'dan il-qasam. Dan l-istħarriġ li hu kommissjonat minn istituzzjonijiet rispettati jkejjel il-progress fl-innovazzjoni tal-pajjiżi. Fl-analiżi li hija maqsuma f'7 setturi, Malta marret l-aħjar f'dak li jitqies bħala infrastruttura tal-informatika fejn ikklassifikat fis-sitt post. Dan ikopri fih l-aċċessibilità u l-użu tal-informatika kif ukoll effiċjenza fil-qasam tal-enerġija. Apparti minn hekk, pajjiżna ġie fl-10 post fis-settur tal-kreattività, settur li pajjiżna kien assessjat fuqu fir-rigward tat-teknoloġija tal-informatika, apps, l-istampar, il-kultura u s-settur tal-films u l-mezzi tal-komunikazzjoni. Minn dawn ir-riżultati huwa evidenti l-investiment li qed isir f'dak li għandu x'jaqsam mal-innovazzjoni fosthom fil-qasam tal-blockchain li wassal sabiex pajjiżna jissejjaħ di Blockchain Island minn imprendituri u investituri kbar. Dan flimkien mas-settur tal-intelligenza artifiċjali fejn aktar tard din is-sena ser naraw introduzzjoni ta' robots li kapaċi jassistu kirurgi u speċjalisti waqt il-qadi tax-xogħol tagħhom. Mhux l-ewwel darba li smajna lill-Prim Ministru Joseph Muscat jitkellem fuq l-innovazzjoni u kif pajjiżna kien flessibbli biżżejjed sabiex idaħħal li emenda liġijiet li waslu għal iktar investiment f'pajjiżna u jiġġeneraw aktar ġid u xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.